Il-Partit Laburista jgħid li mhux aċċettabbli li l-każ skandaluż tal-Merkaptan jiġi arkivjat daqs li kieku qatt ma ġara xejn bl-iskuża tal-preskrizzjoni. Ġew Mizzi qal li quddiem il-bord ta' inkjesta huwa kien ressaq diversi dokumenti li juru l-abbużi u ksur ta' regolamenti illi seħħew. Mizzi qal li Tonio Feneg żgwida lill-Parlament meta fi frar tas-sena l-oħra qal li l-Ela Malta m'għadix tuża u maċċanda Merkaptan. Ma kellux jagħmilha inkjesta meta għandu konflitt ta' interess li huwa involut mod dirett, speċjalment meta risponda l-mistoqsija li dak kien qal li ntuża kollu u ntuża biex jibqa' ċilindri, meta fil-fatt mu veru xejn kontra għax kien hemm dal-inċident. Leo Brincat iddeskriva dan il-każ bħala skandlu kbir, storja ta' ħabi u ksur tar-regoli ambjentali. Semma kif f'Ottubru tal-2011 u kien talab lill-MEPA biex bħala regolatur tippubblika l-awtorizzazzjoni li ngħatat biex jintrema l-Merkaptan. Iżda ħadd baqa' ma ppubblika xejn. Dak li seħħ sostna Leo Brincat inkissru wkoll ir-regoli dwar l-iskart. Li huwa ta' għajb u ta' niket huwa li meta operatur żgħir jikser xi regoli ambjentali jiġi penalizzat u sewwa jiġri. Ma f'dal każ min ser iġur responsabbiltà. Jiena lija mi aċċettabbli xejn illi drieħ tal-gvern tippermetti drieħ oħra tiġi taqgħod tqum mir-regolamenti ambjentali. Il-Partit Laburista qal li bl-iskuża tal-preskrizzjoni l-Gvern qed jipproteġi lil min kien wara dan l-att. Il-Ministru Tonio Feneg iżda għandu jerfa' r-responsabilità politika kollha u jirriżenja.